ftit. Kun gisser wara lejl, mitlu f'ħafna ħsibiet li saru stejjer, moħħi mimli vuċiet. Kif ħanibda dil-ġurnata, wara lejl mingħajr mistrieħ, kollox kontra qiegħed nara, jom fuq kontra dan ir-rieħ. Bżonn li nieqaf ftit u nieħu nifs fil-fond, u jekk hemm bżonn issa li pinrot, hemm bżonn li nieqaf ftit u nieqaf kemm hemm bżonn. Mindu trasi fuq imħadda nsejt xi jfisser il-ħolm, nixtieq ngħix dil-ħajja u ninsa il-mistoqsijiet biex nifranka tweġibiet, nixtieq ngħix dil-ħajja u ninsa li nitbissem ftit illum saret rari b'dir-rutina ta' kuljum. Iżda faċli mhuwa xejn, qed ninġibet mal-kurrent, xbajt nissilet u nitħabat, forsi nidher ftit kuntent. Unħossni li jinsejt jien min jien xi darba xkont, unwaħħal f'ta' madwari u tiegħi qatt mut tort. Hemm bżonn li nieqaf ftit u nieħu nis fil-fond, u jekk hemm bżonn issa li pinrot, hemm bżonn li nieqaf ftit u nieqaf kemm hemm bżonn. Mindu trasi fuq mħadda nsejt xi jfisser il-ħolm, nixtieq ngħix dil-ħajja u ninsa il-mistoqsijiet biex nifranka tweġbiet, nixtieq ngħix dil-ħajja u ninsa li nitbissem ftit illum saret rari b'dir-rutina ta' kuljum. Forsi ngħix, forsi nħobb, forsi ħajt inti skop, forsi ngħix u mhux neżisti, ngħid li nħossu mhux li nistħi, kemm nixtieq konna għadna żgħar, fejn il-ħin ma tarax sar, nixtieq forsi ngħix normali, iżda nsaqsix reali. Nixtieq ngħix dil-ħajja u ninsa il-mistoqsijiet biex nifranka tweġbiet, nixtieq ngħix dil-ħajja u ninsa li nitbissem ftit illum saret rari b'dir-rutina ta' kuljum. Prosit, Grazzi. Verament kanzunetta sabiħa. Thank you. Palissa, x'qed tagħmel sabiħ fis-sens li naf li ovvjament ix-xogħol tiegħek huwa podologist, imma mbagħad tipprepara tiġi ċertu muża għal xi kanzunetti u hekk kif għan. Kull muża ma tiqafx dejjem ħarbex xi ħaġa, mhux dejjem isiru kompluti dak li nikteb, però dejjem naf li qed hemm biex dejjem inkompli. Ix-xogħol jieħodli ħafna ħin ukoll. Ekku. Dejjem naraw dejjem. Ekku.